U importanti li dawn nies li ġew jgħixu hawnhekk ikunu jafu imqar ftit Malti bażiku. Biex il-lingwa tibqa' ħajja trid tiġi prattikata. U ħafna jilmentaw lillum il-ġurnata għajla għadek issib min jaqdik bil-Malti. Michael Spanjol mid-Dipartiment tal-Malti tal-Università ta' Malta ser ikellimna dwar il-vjaġġ it-tajjeb, gwida prattika bilingwi, stampata u diġitali immirata għal min jaħdem fil-qasam tal-avjazzjoni u għal min il-Malti mhix l-ewwel lingwa tiegħu. Imma importanti li jinqeda u jaqdi biha. Id-Dipartiment tal-Malti fl-Università għandu numru ta' korsijiet maħsubin għal min ma jafx il-Malti. Ħafna drabi jkunu nies li ġew minn partijiet differenti tad-dinja li qed jgħixu fostna u allura jixtiequ jitgħallmu l-Malti. Għal dawn il-korsijiet mbagħad jinħolqu wkoll riżorsi tal-karta bħal dak tip li għandi f'idejja imma anke riżorsi elettroniċi. Uħud ikunu għal Malti ġenerali. Ġifieri kif titgħallem tgħid bonġu, kif inti x'ismek, għandi pjaċir u l-bqija. Oħrajn ikunu għal barranin li jaħdmu f'qasam partikolari, f'settur partikolari, pereżempju fil-qasam tas-saħħa, u jkollna materjal għal Malti mediku, jew dawk li jaħdmu fil-ħwienet tal-merċa. Wieħed minnhom huwa dan jismu l-vjaġġ it-tajjeb huwa maħsub għal min jaħdem fl-ajruport jew fuq l-ajruplan. Il-ħsieb huwa li jkun hawn ġabra tal-frażijiet essenzjali li għandek bżonn biex b'xi mod tiffunzjona bil-Malti. Allura l-klien għandu x'aqsam ma' l-ajruport, xtar hemmhekk il-bagalji, kliem li tiltaqa' miegħu fuq l-ajruplan, ġifieri minn fejn tpoġġi sa l-ikel u x-xorb li jġibulek fuq l-ajruplan, in-nies sewa li tkun taf tarbija, anzjan, persuna b'diżabilità u l-bqija, u anki xi frażijiet utli li jkun hemm bżonn għal dan is-settur. Ħafna drabi li nagħmlu wkoll huwa mbagħad li fl-aħħar ikollna l-alfabet tal-Malti ma' kull ittra nabbinaw kelma marbuta ma' dak is-suġġett, ġifieri ajruplan, bagalja u l-bqija. Vjaġġ. U importanti li dawn nies li ġew jgħixu hawnhekk ikunu jafu imqar ftit Malti bażiku l-ewwel biex jaqgħdu lill-klijent u l-konsumaturi tagħhom aħjar. Biex huma jħossuhom parti mill-komunità u biex min imur jinqeda għand dawn in-nies li jaħdmu fil-ħwienet, lukandi, fuq ajruplani, eċetera, jħossuhom li jappartjenu iktar lil dik l-entità li toffrilhom is-servizz.